Imperreċ fuq olja jassess il-bajjiet tal-madwar. Hekk jista' jiġi deskritt il-famuż Torri l-Aħmar fil-Mellieħa, magħruf ukoll bħala t-Torri ta' Sant'Agta. Fl-aħħar sena dan l-istess torri xogħol il-Kavallieri ta' San Ġwan bejn l-1647 u l-1649 ifforma parti minn kullana ta' proġetti ta' restawr fit-Tramuntana ta' Malta li jinkludu restawr tal-Batterija ta' Santa Marija f'Kamuna u kif ukoll it-Torri ta' Dwejra. One News żar it-Torri l-Aħmar fil-Mellieħa fejn hemmhekk seta' jara x-xeħta friska li dan ingħata frott dan il-proġett ta' restawr minn fondi Ewropej. Rajna fost oħrajn il-ġebla antika li użaw il-Kavallieri biex bnew din il-ġawra Maltija, filwaqt li stajna naraw ukoll saħansitra ġibja li kienet tintuża lura fis-seklu 15. Tkellimna ma' Marija Grazja Kassar mill-Fondazzjoni Din l-Art Ħelwa hekk kif spjegat ir-restawr li sar fuq dan it-torri li kien ta' kien għall-Kavallieri f'każ ta' x'invażjoni mill-bajjiet tal-madwar. Hawnhekk fit-Torri Sant'Agata sar restawr ta' barra kif ukoll ta' ġewwa. Sar impjant elettriku ġdid u ħafna affarijiet oħra bħal alarms u affarijiet hekk li kellna bżonn. Is-Sinjura Kassar spjegat ukoll li dan il-proġett sar ukoll flimkien mal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu li offrit l-esperjenza tagħha fi proġetti ta' dan it-tip. Spjegat ukoll kif fis-27 ta' Settembru dan it-torri se jiftaħ il-bibien għall-pubbliku b'xeħta differenti grazzi għall-għajnuna mill-kumpanija San Michele. Ħadd 27 ta' Settembru ħajkun hawn Open Day fejn grupp ta' reenactors il-kumpanija San Michele ħajjorqdu hawnhekk u jgħixu hawnhekk u jagħmlu displays tal-armi u jagħmlu tours ukoll fil-11 u fl-4 ta' wara nofsinhar u ninkoraġġixxu l-pubbliku jiġi jara. Is-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzo Azzopardi sostna l-importanza li pajjiżna jibqa' jagħmel użu mill-fondi Ewropej sabiex ikun jista' jibqa' jwassal dawn it-tip ta' proġetti lill-pubbliku u ntejbu l-wirt kulturali tagħna. Tenna li bejn is-sena 2014-2020 pajjiżna investa 75 miljun euro fi proġetti kulturali. Mill-programm ta' fondi tal-Unjoni Ewropea bejn is-sena 2014-2020 pajjiżna investa minn dak il-fondi li kiseb 75 miljun euro fi proġetti ta' qasam kulturali. L-aktar relatat ma' restawr ta' binjiet storiċi, binjiet bħal-huma binjiet ta' fortifikazzjoni, Teatru Manuel, għaddej xogħol ukoll fil-Palazz tal-President, kif ukoll irridu ngħidu li minn dawn il-fondi benefikaw aktar minn 30 lokalità fejn.